Waqt dibattitu bejn Lewis Grech u Simon Busuttil, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista, jgħid li gvern ġdid ser jiggarantixxi trasparenza u l-kontabilità billi titneħħa l-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi, tiddaħħal il-liġi tal-whistleblower u tiddaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Preskrizzjoni qed ngħidu tal-Whistleblower Act li hija importanti għalina, qed ngħidu wkoll li l-finanzjamenti tal-partit li qatt ma saru. Dawn huma affarijiet li misshom ilhom li saru u nemmnu li aħna qed nagħmluhom bħala proposti, però qed ngħidu wkoll li jekk inkunu fil-gvern aħna ħanwettquhom biex nagħtu iktar konfidenza liċ-ċittadin u ovvjament aħna nkunu nagħmlu lil nafisna ikollna ċertu kontabilità u veru fl-aħħar imbagħad forsi kien hemm relazzjoni aħjar ta' fiduċja bejn il-politiku u ċ-ċittadin. Min-naħa l-oħra Simon Busuttil ġustifika l-fatt li Gvern Nazzjonalista ma daħħalx il-liġi tal-whistleblower f'din il-leġislatura kif kien wieħed 5 snin ilu. Qal li l-weda nkisret għaliex Carl Mifsud Bonnici kien sfiduċjat fil-Parlament u għaliex il-Partit Nazzjonalista minkejja li baqa' fil-Gvern f'din l-aħħar sena ma kellux maġġoranza. Il-whistleblower act għaliex ma daħliġ fi żmien l-amministrazzjoni? Sorry qed insemmi l-passat 15-il sena. Ħanajlek għaliex. Carl Mifsud Bonnici poġġiha sewwa draftja din fl-2010. U ftit wara l-Partit Laburista qatalu rasu. Għalhekk ma daħliġ l-Whistleblower Act. Sewwa kellna draft hija ppubblikata imma m'għaddiċ għal dik ir-raġuni. Imma seta' ressaqa Ministru ieħor le. Żgur li setat, però kulħadd jaf illi fl-aħħar sena il-Gvern ma kienx baqalu maġġoranza fl-aħħar sena. Dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi Busuttil qal li l-kontijiet finanzjarji ta' din il-kampanja elettorali ser jiġu pubblikati wara l-elezzjoni, iżda mingħajr ma kommetta ruħu li jippubblika l-ismijiet ta' min għamel donazzjonijiet kbar. Aħna ser nippubblikaw id-dettalji sħaħ ta' kemm ġbarna flus u kif infaqnihom fil-kampanja. U l-barters tisemma Paolo Bortolini. Kif infaqnihom fil-kampanja elettorali. Ser nagħtu id-dettalji kollha wara l-kampanja elettorali. Skont Simon Busuttil f'diversi skandli li kien hemm meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern qatt ma kien hemm Ministru li għandu jerfa' responsabilità. L-affarijiet l-oħra ġifieri semmejthomlok Simon il-VAT, l-imħalfin, l-ADT, l-IT fil-Matel Day, semmejthomlok. Ma kienx hemm Ministru li kellu jirreżenja fuqhom dawn. Ma kien hemm l-ebda Ministru li kien involut f'dan il-każ. Lewis Grech qal li fil-każ tal-loti ta' commissions fuq xiri ta' żejt mill-Ene Malta, il-Prim Ministru wkoll irid iġor responsabilità politika għax għażel li jemmel lil Austin Gatt. Għajdek xi ħaġa, tant kien hemm inconsistency anki meta kif tkellem Austin Gatt. U tant il-Prim Ministru qal li anki ju jemmen li il-responsabilità politika, speċjalment il-fatt li Austin Gatt biex ħireġ laqas għall-elezzjoni, ir-responsabilità politika irid jerfa'ha wkoll il-Prim Ministru. Dwar is-saħħa minkejja li hawn 23,500 persuna jistennew fil-waiting list, skont Simon Busuttil il-Gvern Nazzjonalista huwa kburi b'dak li għamel. U jiena b'wiċċi minn quddiem niġi hawnhekk fuq is-servizz tas-saħħa illi huwa wieħed mill-aħjar fid-dinja. Fid-dinja huwa wieħed mill-aħjar. Il-kwistjoni tal-waiting list Lewis ħadimna ħafna fuqha. Simon Busuttil reġa' qal li l-problema tal-pilloli out of stock hija biss eċċezzjoni. Mediċina illi xi kultant tista' tkun out of stock huma każijiet eċċezzjonali. Fuq il-weda dwar il-pilloli out of stock Lewis Grech qal li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex kredibbli għax kellu 25 sena biex jara kif ħajsolvi din il-problema iżda baqa' m'għamel xejn. Simon semma 3 affarijiet fil-fatt il-mediċini li qed jgħid xixtieq mentri fil-fatt kien hemm ċans kollu li jsiru għal 25 sena u jekk hemm proposta li hija konfuża hija l-proposta tal-mediċini. Kont Simon Busuttil il-Power Station tal-BWSC tant kemm tajba li ma jimpurtax lil heavy fuel oil u l-aktar żejt li jniġġes. Fuq il-heavy fuel oil, oġbitni dak li qatt inti ġew meta il-magna l-importanti u għandek raġun. F'mument minnhom Simon Busuttil wara ritratt ta' żgħażagħ bil-bandiera Maltija mpiġġija fuq wiċċhom filwaqt li qal li skontu din hija maskra tal-Partit Laburista. Mela, il-Partit Laburista u din kienet il-kritika tiegħi qiegħed jilbes maskra u ħanorik il-maskra għaliex ġibt ritratt tagħha il-maskra. Araw il-maskra tal-Partit Laburista. Tiki il-maskra tal-Partit Laburista qiegħed jilbes maskra biex jgħidlek li aħna Malta tagħna l-koll. Lewis Grech iwieġeb li l-Partit Nazzjonalista ser jibqa' għaddej bil-kampanja ta' biża'. Barra li għamel ħafna kampanja ta' biża' u għamel kampanja politika difensiva ħafna, sejrin manifest għax nemmnu li nistgħu nimmaneġġjaw il-pajjiż aħjar minnkom.